Biftejn bejn sports adults flimkien mal-anzjanità attiva u kura fil-komunità, l-anzjani issa se jkollhom opportunità jieħdu sehem f'attivitajiet sportivi adattati għalihom. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia, fejn spjega li dawn l-attivitajiet se jkunu mqasma fuq 12 sessjoni u se jkunu kompletament bla ħlas. Huwa spjega kif dawn is-sessjonijiet se jkunu varji u se jservu ta' esperjenzi utli għall-anzjani fil-komunità. Permezz ta' dawn l-attivitajiet li se jibdew fiċ-ċentri ta' matul il-jum ġewwa iż-Żurriq Birkirkara u l-Mellieħa se nagħtu opportunità illi anzjani jitalmu ċertu sports li forsi qatt ma pparteċipaw fih. Imma anke oħrajn illi se jkunu qed isiru attivitajiet sportivi adattati speċifikament għal persuni li huma anzjani. Il-Ministru Farrugia żied jgħid li l-Gvern qed iħejji wkoll white paper dwar l-anzjanità attiva. Intant il-kap eżekuttiv ta' Sports Adult spjega li dan ta' dawn l-attivitajiet huwa wkoll sabiex l-anzjani li jattendu jissoċjalizzaw flimkien. Aħna nixtiequ nipprovdu attivitajiet divertenti għal nies avanzati fl-età li jkollhom żona eżerċizzju. Tagħna li nipprovdu xi ħaġa li jiġu jieħdu gost, jissoċjalizzaw ma' nies oħrajn u l-aħħar mill-aħħar jiġu li jitgħallmu ħafna sports differenti.